Din is-sena l-pandemija jidher li ma xekklitx il-ħidma parlamentari, hekk kif mill-Parlament Malti għaddew aktar liġijiet minn snin oħra. Dan qalu ma' News l-iSpeaker tal-Parlament Anġlu Farrugia meta taħarsa lejn l-2020 fejn tidħol il-ħidma tal-Parlament, li naturalment il-maġġoranza tagħha spiċċat daret mal-bżonnijiet tal-pajjiż f'kuntest ta' pandemija. L-average kemm ngħaddu liġijiet matul is-sena il-Parlament Malti huwa rated fost l-ewwel tlieta mill-parlamenti kollha nazzjonali tal-Ewropa. Aħna llum qegħdin number one għaliex għaddejna aktar minn 40 liġi f'sena waħda u għaddejna aktar minn 147 liġi minn f'din il-leġiżlatura, maġġor xogħol li sar. Biss kellna wkoll emendi kostituzzjonali. Tul l-2020 17 il-Kumitat Parlamentari baqgħu għaddejjin tul is-sena u ma ntilfitx lanqas seduta waħda. Baqaddej bl-aġenda tiegħu, il-konferenzi kollha internazzjonali li aħna konna hostjaw kollha saru anke b'mod virtwali, biss dal-aħħar ġimgħatej għamilna wkoll 6 konferenzi bil-webinar, anke mal-Kongress Amerikan, mal-Commonwealth fejn kellna aktar minn 70 pajjiż parteċipanti fil-BIMR. Kull konferenza li kellna ssir saret. Bejn Ġunju tal-2017 u Diċembru tal-2020 saru aktar minn 400 seduta parlamentari u għaddew ftit anqas minn 150 liġi. Dan apparti li kien hemm 12 liġi li ġew approvati b'vot fi stadju tat-tielet qari. L-Speaker Anġlu Farrugia kummenta wkoll fuq ir-reputazzjoni tajba u r-rispett li jgawdi l-Parlament Malti barra minn xtutna u il-livelli illi llum qed jopera bihom kapaċi jinżammu għas-snin illi ġejjin. Ħansomħu wkoll għaliex anke f'dak li huwa rapport mal-Ewropa, mal-istituzzjonijiet, mal-Parlament Ewropew, mal-Kummissjoni Ewropea, mal-Kunsill Ewropew, fejn aħna nagħtu reasoned opinions fuq dak li għandu x'jaqsam mal-prinċipju tas sussidjarjetà. Aħna qegħdin fost l-aqwa tlieta fl-Ewropa, allura dak il-livell la wasalna sem jiena konvint li ħanżommuh anke fis-snin li ġejjin.